l-idea li f-skola primarja ta' tfal ta' daqstan żgħira nibdew anke nagħmlu proġetti li toġobni ħafna. U toġobni ħafna għaliex bekk it-tfal qegħdin nagħtuhom l-iskill anke li jagħmlu riċerka. U permezz tar-riċerka t-tfal ikunu qegħdin anke jinterpretaw dik l-informazzjoni u l-informazzjoni jkunu qegħdin jiġbruha minn sorsi differenti. Permezz tal-proġett tal-istudju soċjali kif ukoll huwa propost li jsir parti essenzjali wkoll minn il-kurrikulum sillabu tal-raba' u l-ħames sena, qiegħed jagħti ċans u lok lill-għalliema li ma jintrabtux biss ma' textbook. U jiena nfittexa ħafna dik fil-lezzjonijiet u fil-klassijiet li nkunu qed induru naraw il-lezzjonijiet illi lezzjoni ma tintrabax ma' textbook imma t-textbook iservi biss bħala riżorsa. U bl-idea tal-proġett anke tinwasslu dan il-messaġġ id-dar illi inti tista' tfittex minn sorsi differenti u mbagħad bekk tagħmel verżjoni tiegħek.